Is-sera ta' tajba nilqakom għal prime time l-edizzjoni tal-lejla l-ħamis 28 ta' Novembru, il-ħamis lejlit Black Friday daw koll appassjonati ta' shopping minn jaf kemm ilhom jippreparaw ir-rotta għal-għada minn jaf kemm ilhom jippreparaw ħinijiet kif sejrin jagħmlu biex jalaħqu ma' hemm u ma' hawn sabiex żgur ikunu ċerti li jilħuqu l-bargains kollha li kienu qegħdin ifittxu, però fuq kollox jirnexxielhom iżuru kull post li jkunu pjanaw. Jiena nkun naf min ikun prepara rotta bil-ħinijiet b'kollox, jiġifieri mhux qiegħed nażaġġera, naf min ikun għamel din il-biċċa tax-xogħol. Jekk intom xi wieħed minn dawk nispera li ovvjament jirnexxielkom li l-pjan mit ukoll ustawkom jirnexxu għalhekk nixtieqlkom good luck minn hawnhekk. Il-mistidna tiegħi llejla, avukat, imprenditriċi, Żażuha, kif ukollhom, nilqa' ħdejja lil Aleksandra Mizzi. Nsellimlek Aleksandra. Kif inti? Okay, and? Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek, isma' naf li bdejt tistenna li taranelli. Iva. Fuq is-sodda tagħha baqgħet illum. Jum ma qajjimtiex ħallejt. Le, ħalli rieqda. Tisma' għax ilek ma tara xi sentejra, jta' kibret jew le? Le. L-istess. L-istess ħelwa żgħira. Eżatt baqgħet. Aleksandra, għandi bżonn ftit dettalji sabiex inkun nista' nirreġistrak. Issa mkun jom? Aleksandra Mizzi. Aleksandra Mizzi. Data ta' twelit? 25th ta' frar. I xarri wara l-mliħ, mela, inti eżatti. Mela ċelebrazzjoniet tuħu naqra break wara l-Christmas mbagħad jibdew il-birthday celebrations. Fejn inti mwildal? Pieta. Pieta. Residenti. L-imsida lissa. Imsida. Professjoni. Avukat u imprenditriċi. Isma, u mhux imniżla bħala professjoni, però naħseb hija l-iktar waħda impenjattiva minnhom kollha. U hom. Iva. Għandek żewġ tfal? Iva. Kemm għandhom żmien? Għandha għandha sena u Max għandu 5 snin. Jiġifieri bżewġ tfal ta' sena u ta' 5 snin id-dar żgur minn jaf kemm mimlija. L-attivitajiet ma jqfu qatt. Ma jifqux. Toys ma kull imkien, mess ma kull imkien. It's okay. Making memories. Hija parti mis-sabiħ tagħha, mhux vera. Assolutament. Inti imprenditriċi fil-industrija tat-toys, kulħadd jaf li t-tfal meta jaraw it-toys ikunu jridu kollox. Min jaf kemm tgħaddi minnha ta' kuljum inti? Iva, u le għax fehm it-tifel issa dara l-fatt li għandna l-ħanut tat-toys u jaf li ma jistax jidħolġu kull ħanut u jistaqsi għal kollox. Aleksandra, l-fatt li qiegħda fl-industrija tat-toys u inti jom. U vantaġġ jew żvantaġġ? Vantaġġ. Għaliex? Għax inti tkun taf il-needs ta' tfal, il-wants ta' tfal, fejn għandhom bżonn jiddevelopjaw il-motor skills, il-social skills. Hemm ħafna affarijiet bit-toys, toys huma jitalmu bit-toys, mhumiex ħela ta' ħin. Qegħdin nitkellmu fuq it-tagħlim, qegħdin nitkellmu fuq it-toys. It-teknoloġija llum il-ġurnata dejjem tikber. Ovvjament jinħolqu idea ġodda dwar kif it-tfal jistgħu jilagħbu. X'inhi l-opinjoni tiegħek personali dwar it-teknoloġija viżavi l-lob tradizzjonali? Jekk it-teknoloġija tintuża tajjeb, perfetta, għax issa bħalissa t-teknoloġija tfal koll għandhom il-laptops, koll għandhom il-tablets u qed ikun hawn ġugarelli li huma abbinati ma' apps fuq il-mobiles u fuq it-tablets biex jistgħu jilagħbu bihom iktar u jistgħu jużaw moħħhom it-tfal speċjalment il-coding u affarijiet hekk, robotics. Ovvjament qed jitgħallmu, ma ovvjament in-nies we're going back to traditions ukoll. Ġifieri l-lob tradizzjonali, l-lob tal-injam. Għal, dejjem tisħaq ukoll fuq il-punt kemm li u tgħid li huwa importanti kemm jekk hemm il-lob tradizzjonali, lob bl-injam, lob bit-toys li huma magħmulin mid-drab. U anke jekk hemm il-lob diġitali, screen time, eċetera, l-importanti huwa li l-ġenitur qatt tal-ħin mat-tifel jew mat-tifla. Dejjem. Dejjem, I mean, tilab karta u għet pitter xaħġa, jew għet tilab jinnaf ġenga, jew dominoes, għaffariet għek dejjem il-ħin li għatta ma tifel tijak, jew ma tifla tijak, mux ħatirġa ġibu. So, issa ti tal mutfall, issa ti għal-jom u ma jihdu gost miak. U inti tiħu gost maħħom. Għax ovvjament tara l-espressjonijiet, l-esperienzi differenti u xvera. U għet tarawm jitalmu kol, għax minn-lob kollu jitalmu. Għal, it-tojsa. Ovvjament parir tal-espert. Huwa validu li ntiret fis-sens jekk għandek toys li huwa tat-tfal li huwa tajjeb illuma. Sa 4 snin, 5 snin oħra jibqa' tajjeb l-istess toy jew le. Jekk tixtri toy ta' kwalità tajba iva. Jekk le ovvjament tixtri toy minn tkun taf li ma tantx kienet kwalità tajba, armihom
użaw toys ġdid, toys imkisri mhumiex tajbin għat-tfal. Anzi, ħaġa waħda mill-iktar affarijiet perikolużi. Jista' jkunu perikolużi ħafna, speċjalment il-plastics li jinkissru faċilment. Dawk perikolużi għat-tfal iż-żgħar għax jitfgħu kollox ġoħalqhom. Għal it-toys bħal ħwejjeġ fis-sens bil-moda bl-istaġuni, eċetera. Ġeneralment le, u ma naqra evergreen, imma iva jkun hemm dawk il-fads, il-cartoon of the moment, il-movie of the moment, allura joħorġu affarijiet ġodda, u ovvjament hemm it-trends ukoll li jkun hemm dejjem xi ħaġa ġdida, kull sena jkun hemm xi ħaġa ġdida u trends ġdida to follow. Fl-opinjoni tiegħek x'inhu l-futur tat-toys hekk kif taraha? Wa bħalissa l-futur u l-trendi li ħammorru lura ta' it-toys tradizjonali, qed jagħtu importanza l-firi l-kbar, qed jagħtu importanza ħafna to go back to the roots. X'taħseb li hija raġuni imma? It-tfal sfortunatament qed jagħmlu ħafna ħin fuq il-screens. Ovvjament tifhem il-parents irridu jagħmlu xi ħaġa jgħidhom screen, min xi ħaġa tajba wkoll għax jitalmu ħafna mill-screens, imma qed jindunaw anki teachers li t-tfal qed isibuha diffiċli biex jiktbu, biex iżommu pencil. Biex jaqdu l-bajru u l-lapis, aha. Qed isibuha diffiċli biex jaqsu xi karta. Li dawn huma l-affarijiet bażiċi li konna nitalmu aħna. Bażiċissimi. Allura il-toy trendy li sejra back to basics għal fine motor skills. Ġifieri pratikament qed tiġi rikonoxxuta li l-ħin mal-iskrin jikrea problemi, le? Kollox bilanċ irtiku. Bil-bilanċ, ġifiera. Isma' qegħdin nitkellmu fuq it-toys dal-waqt il-miliet ħanħdok naqal lura fi żmien jien hekk. Fit-tfulija tiegħek x'kienu t-toys favoriti tiegħek? Pupi. Il-pupi kienu t-toys favoriti tiegħek, ġifieri kont it-typical girl hekk inti bil-pupi bis-sett tiegħek tal-pupi. 100% kont inħit ilhom il-ħwejjeġ inti. Ħwejjeġ aħe man-nanna. Għadek tħit illum? Le, sfortunatament. Isma, dal-waqt il-miliet, meta kont tfal hekk kont minn dawk it-tfal li tikteb l-lista ta' Father Christmas. Oh yes, u l-lista twila kienet tkun. Kienet tkun twila. Iva. Isma, llum il-ġurnata għadek tikteb l-lista l-Father Christmas. Iva. Iva, u dejjem jirnexxielek. Le. Però tiqbad intiret il-lista mbagħad. Jinbidlu xi affarijiet imma iva u x'tikrova. Sa kemm jasal ir-rigal. Alexandra, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi il-lejla. Vera ħadd gostek din il-konverzazzjoni interessanti, qtajt naqra kurżitajiet dwar l-industrija tat-tojżina ukoll. Għandi ftit rigal iżgħara lik sabiex nuri apprezzament żgħir tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Hawnhekk naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva, ma nsu għalhekk grazzi għal Berokka. Għalik għandna numru ta' vitamini sabiex taffronta l-ġurnata dejjem l-iktar hekk mod enerġetiku kif ukoll bl-akbar konċentrazzjoni grazzi għal Fjord Vita Mozzarella. Għalik għandek selezzjoni sabiħa ta' mozzarellas differenti kif ukoll shredded cheeses differenti kif ukoll grazzi għal Costa Coffee. Għalik għandna coffee break li tista' tużah forsi għal business meeting. Kif ukoll grazzi għal OA sejr innejnuk sabiex taqleb il-cosmetic bag tiegħek għal prodotti organic OA organic hair products qegħdin joffrulek numru ta' prodotti sabiex toħodhom miegħek id-dar ukoll. Wasal kmieni Christmas ha. Very nice, thank you. Grazzi ħafna Alexandra u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ħaħeġġilkom sabiex taqgħu hemmhekk, ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ċ-ċans tagħkom li terbħu l-jackpot tagħna fi Fuel Enemed. Thank you.